Il-koordinatur politiku tal-Partit Nazzjonalista Jean-Pierre De Bono ippreżenta ittra lil kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fejn infurmah li mhux se jaċċetta s-siġġu parlamentari li kien ingħata lilu fil-proċess demokratiku li sar fl-istrutturi tal-Partit Nazzjonalista. Jean-Pierre De Bono kellu jiġi co-opted fil-Parlament it-tnejn wara li ntażem mill-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista permezz ta' votazzjoni li saret is-Sibt li għadda. Din id-deċiżjoni ħatta fl-interess tal-Partit Nazzjonalista biex il-Partit Nazzjonalista jimxi l-qoddim, jingħaqad u jħares il-qoddim u jkun kemm oppożizzjoni effettiva kif ukoll eventwalment gvern alternattiv. F'kummenti lil Net News, De Bono saħaq li b'dispjaċir kbir mhux se jkun qed jieħu l-ġurament tal-ħatra bħala membru parlamentari, filwaqt li rringrazzja lil kull min wera fiduċja fih u taħ l-appoġġ. Jean-Pierre De Bono insista li l-Partit Nazzjonalista tal-lum m'għadux jingħaraf, iżda tenna li quddiem dan kollu huwa se jibqa' għad-dispożizzjoni tal-kap tal-partit Adrian Delija u se jibqa' jagħti s-servizz tiegħu mingħajr kundizzjoni. Fiċ-ċirkostanzi il-Partit Nazzjonalista jeħtieġ li jeżamina dak li għandu quddiemu, jara kif jista' iġib l-elementi tajbin fil-partit flimkien jaqqat il-partit u anke mill-partit ukoll jagħmel eżami ta' kif jissaffa minn ċertu elementi li l-partit xakluh waqfuh milli jimxi l-qoddim matul is-sentejn li għaddew. Il-koordinatur politiku tal-Partit Nazzjonalista ikkummenta wkoll dwar l-elezzjoni tas-Sibt li għadda u qal li qabel il-laqgħa tal-Eżekuttiv kemm hu kif ukoll Kevin Kutajjer kellhom l-istess lista ta' nies li kellhom dritt għal vot u ħadd minnhom ma oġġezzjona għall-ebda isem li kien imniżżel. Huwa saħaq li hija gidba l-allegazzjoni li huwa b'xi mod immodifika l-lista biex iżid xi ismijiet bil-vot. Intant fl-aħħar sigħat David Camilleri ħabbar ir-riżenja tiegħu mill-kariga ta' teżorir tal-Partit Nazzjonalista. Dan għamlu wara l-kwistjonijiet li qalgħu xi wħud dwar il-vot fl-Eżekuttiv. David Camilleri ppreċiża l-fatt illi meta mar jixħet il-vot tiegħu is-Sibt għaltu milli saret b'xi mod malizzjuż. Anzi qal illi kien hemm min induna u ma tkellimx apposta sabiex jaqla dan kollu wara l-votazzjoni u jagħmel ħsara kemm jiflaħ lill-Partit Nazzjonalista.